John wieħed minn dawk li jfaddal, għax jaf li fil-ħajja mhux dejjem binazzi, hum nalla. Tagħmel ħafna sens li tfaddal flusek b'mod għaqli, ma bank li tista' tafda. Ix inhi sitwazzjoni finanzjarja tiegħek bħala l-bank b'miljuni ta' klijenti madwar id-dinja qegħdin f'pożizzjoni unika biex ngħinuk tfaddal flusek aħjar. Ix b'moħħok mistrih. Kellem lil HSBC illum. HSBC, Bank Dinji, Bank Lokali.